kmien illum? Ilek tistennih dal-jum? Ux veru? Kemm għandkom siġra sabiħa? Dawk id-dwaħa li teftbu joġbuni wisq. Mela mhux is-siġra biss se tagħmlu? Da żgur! Għandkom il-presepju bil-pasturi, il-kalendarju tal-avvent, il-kalzetti mimlija rigali, il-girlanda, Santa Claus. Jidher li l-miliet tħobbu ħafna. Bħali, jien ukoll inħobbu ħafna l-miliet. Min jaf kemm se taqla rigali? Trid tgħidilna ftit x'tixtieq għall-miliet? Tixtieq bandla? Sabiħa bandla? U tista' tgħidli għaliex tixtieq bandla? Issa qed nifhem għaliex trid bandla? Tixtieq ukoll barnuża ħamra. Jien għandi waħda u nilbisha f'jum il-miliet meta jkollna ikla kbira. Tixtieq ukoll flok tal-miliet. Ta' xiex. Jien għandi flok aħdar u fuqu għandu siġra tal-miliet bil-bozozz jixelu. Trid ngħidlek jien x'nixtieq. Mela, jien nixtieq naqla xi ġugarelli, xi kodba, xi pudina jew kejk tal-miliet. Naqta rasi li anki int tixtieq taqla l-kodba? Għax int tħobb taqra ħafna. U x'hekk, emme. Kemm għandek kodba? U int, x'se tixtrilhom lill-mama u lill-papa? Mela ġa xtrajtilhom? U ħbejthom hemm ġew? Ħanara? Inwedek li mhux se ngħid xejn. Kemm taf tażel emme? Kemm xtrajtilhom rigali sbieħ? Xi ġralek f'daqqa waħda żejru? Jaqgħu fadallek xi rigal x'tixtri u għadek ma xtrajtux. Bżax, issa tara kif issib il-ħin iddur ftit u tażel dak li trid. Wara kollox, fadal 24 jum għall-miliet. Illum trid tipprattika l-kanzunetta tal-miliet għax hekk qaltilkom l-għalliema? Tajjeb mela, jien issa se noqgħod kwiet u nħallik tipprattika l-kanzunetta li se tkanta mal-kor tal-klassi. Dik mhux il-qampina? Tgħid min ġie? Kemm ġew ħbieb? Dawn ġew jipprattikaw il-kanzunetta tal-miliet miegħek emme? Ta' żgur, għax din se tkantawha waqt il-kunċert tal-iskola. Mela ħanħallikom tipprattikaw ftit u sadattant jien noqgħod naħseb fir-rigali li għad irrid nixtri. Kemm intom bravi! Kemm tkantaw sabiħ! U grazzi tal-istedintuni għal-kunċert tagħkom. Ħadd gost ħafna. Ta' kal minu r-rigal? Ħalija. Mela dan kien ir-rigal li rrid tixtri? Grazzi ħafna emme. Anki jien xtrajtlek rigal? Imma ma tistax tiftħu issa? Poġġejtulek taħt is-siġra tal-miliet u tista' tiftħu biss nhar il-miliet. Tajjeb hekk? Iva, anki jien se niftħu fil-miliet. Kemm inħobbu l-miliet? Iġri jasal il-miliet?